Għal 500 darba deputat nazzjonalista Toni Bezzina ma marx għax-xogħol. Dan ġie żvelat mill-gazzetta Torċa fejn spjegat kif dawn l-okkażjonijiet differenti Bezzina mar fuq xogħol privat tiegħu quddiem l-awtorità tal-ippjanar mingħajr ma ħallif mid-Dipartiment għax-Xogħlijiet Pubbliċi fejn jaħdem b'salarju ta' 51,000 euro. It-Torċa qalet li jirriżulta li Toni Bezzina ma jmurx għax-xogħol mingħajr spjegazzjoni anke jekk inġibdet l-attenzjoni għan nuqqasijiet tiegħu u jagħmel ix-xogħol privat tiegħu bħala perit waqt li suppost qed joffri s-servizzi tiegħu ma fejn jaħdem mal-Gvern. Kif anke ġie żvelat fl-aħħar jiem Toni Bezzina mbagħad imur fejn huwa impjegat mad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi biex jiġbor il-vouchers tal-fuel ħalli jużawhom għall-vettura tiegħu. Il-gazzetta tal-Ħadd turi kif ħafna mill-każijiet li Toni Bezzina mar quddiem l-awtorità tal-ippjanar għal xogħol privat flok mar ix-xogħol li għandu mal-Gvern huma fuq żviluppi fil-kostitwenza tiegħu fil-5 distrett bħaż-Żurri u l-Qrendi. Ta' min ifakkar kif dwar il-perit Bezzina kien fetaħ ilment quddiem il-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika. It-Torċa tajt ukoll infetħu ilmenti oħrajn dwar id-deputati nazzjonalisti David Aġus u Justin Xkembri b'sorsi jgħidula li dawn iż-żewġ deputati, speċjalment Xkembri, huwa inkwetat dwar il-fatti li jeżistu dwar l-assenza tiegħu mingħajr spjegazzjoni fuq il-post tax-xogħol. Aġus jaħdem il-Freeport bħala impjegat mal-Gvern u jirriżulta li l-gazzetta li dan għamel żmien twil ma jmurx għax-xogħol imma mbagħad beda jmur b'mod ridott bl-iskuża li għandu xogħol parlamentari bħala Deputy Speaker. Intqal li Justin Xkembri huwa għalliem u ma kienx qed imur għax-xogħol speċjalment meta kien jaħdem fid-Dipartiment tal-Eżamijiet. Toni Bezzina u David Aġus kienu fost 9 deputati nazzjonalisti li l-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika preċedenti George Hizzler sab li ma kinux imorru għax-xogħol bl-iskuża tal-irwol parlamentari.